Naħseb li għandna bżonn bidla fil-gvern biex nwaqfu dan l-ispiralla l-isfel fil-rule of law, fil-demokrazija, illi xejn maħna serin tajjeb u minn dan aspett li ovvjament ħajaffettwa kollox fit-tul mbagħad. Sostna dan l-ex delegat tal-Labour Mark Camilleri waqt diskussjoni li saret fil-programm ta' Net Television Frontline fejn insista li l-eliminazzjoni tal-korruzzjoni għal-gvern tal-Labour mhix priorità. Jara kif ħajamel biex jagħti xtur minn għamel il-korruzzjoni qabel. Hemm kontratti kbar li qed nitilfu ħafna flus minn fuqhom u l-gvern ma jridx jindirizzhom. Il-gvern iktar interessat biex jagħti l-ħażen milli jagħmel dak li hu tajjeb bħalissa. Camilleri insista li f'pajjiżna l-ġustizzja mhux qed taħdem fil-waqt li sostna li l-Partit Laburista huwa diżonest u żleali ħafna. L-ex delegat tal-Labour għalkemm il-darba li Robert Abela mhux leader u qatt ma kellu rrieda li jeħles mill-kriminalità fih dan il-partit. Camilleri jiżvela li Abela wiegħed lil Rosjen Kutayjar li ħajamilha Ministru. Rosjen Kutayjar weda li ħassir Ministru di. Il-Partit Laburista wassal messaġġ ħażin li l-korruzzjoni aċċettabbli fil-pajjiż. Għalhekk m'għandniex għażla oħra nivvotaw il-Partit Nazzjonalista x'inkella dawn l-affarijiet ħajgravaw. U esprima l-istaġib tiegħu kif wara ta' żmien kollu ħadd mit-tmexxija ta' Joseph Muscat du Mattella l-qorti u insista illi Robert Abela jiġi jaqgħu jqum. Robert Abela jiġi jqum minn dak li hu tajb u ħażin. Robert Abela jekk jara li għad hemm ħafna laburisti jissapportjaw il-Muscat, da ma rridx jieħu riskju u jipprova jiġħdu biex ngħidu hekk. Da allura l-Rosjen Kutayjar weda Ministeru, da affarijiet tal-imġiena ġifieri. Fejn ta' kif jista' jkun. L-ex delegat Laburista insista li l-an ta' Abela huwa biss il-vanità u deskriva s-sitwazzjoni preżenti bħala waħda traġikomika. Da tela Prim Ministru għal-vanità. Ġifieri da jinteressaħ li n-nies iħobbuh sewa n-nies iċaxfulu u jieħdu gosbih. Issa da kif qed jagħmel hekk, da mhux bniedem intelligenti ħafna laqqas, da jagħmel hekk bl-iktar mod konvenjenti għalih. Ġifieri jekk hu jaqbillu orajt ikun ħabib ma' Muscat u joqgħod jidher miegħu fir-ritratti, mela jagħmel hekk. Jekk da jaqbillu illi joqgħod jaqqassam iċ-ċekkijiet biex in-nies iħobbuh, mela jagħmel hekk għax ma jafx jagħmel mod ieħor hekk biss jaf jagħmel da. Ġifieri dik is-sitwazzjoni naqa' redikola u surreali. Meta mistoqsi dwar ir-rabta tal-Prim Ministru ma' allegati kriminali, Mark Camilleri wieġeb b'dan il-mod. Aħna minn dejjem ukoll konna nafu illi Robert Abela da ma kien jagħmel xejn li fieħu l-kuntratti mill-gvern li kienu overpriced u kien jiġri hekk għax hu kien it-tifel ta' George. Daw it-tip ta' deals strambi ma' dal-kriminal mod partikolari. Alright, biex ma' għox niġġeneralizza. Juri l-karattru tiegħu ta' xkien speċi, jikkompli konferma l-karattru tiegħu xkien, jikkompli konferma li hu mhuwiex il-persuna adatta biex ikun Prim Ministru bħalissa. Mark Camilleri sostni li fiħdan il-Labour hemm ħafna nies li jagħmlu affarijiet ħażiena illi marru kontra l-ispirtu legali. Partit Leninista l-vanguardja tal-press tal-ħaddiema speċi. Speċi dik m'għandux il-Parlaburista bħalissa. Parlaburista l-vanguardja tan-nies korrotti bħalissa, mhux tal-press tal-ħaddiema, dik il-problema. Mistoqsi dwar il-grey listing Camilleri kien xettiku ħafna kemm il-Partit Laburista fil-Gvern jista' joħroġ lil pajjiżna faċilment minn din il-lista. Jekk inti fil-kabinett tiegħek għandek nies b'assoċjazzjoni kriminali, x'messaġġ qed tibgħat inti hemm barra anke internazzjonalment? Qed tibgħat messaġġ li inti tiġi letteralment taqgħod minn dawn l-affarijiet. Għalaqstant, Mark Camilleri insista dwar il-bżonn li f'pajjiżna jkollna gvern ġdid nazzjonalista sabiex tirrenja d-demokrazija, tissaħħaħ ir-rule of law u nissiltu il-korruzzjoni. Biex niġġieldu l-korruzzjoni issa fil-pajjiż, irridu nistennew li jkun hemm il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern u nerġgħu nibdew nibnu l-pajjiż. Ġifieri jiena issa dan naraħ perjodu transitorju ħażin fejn ikollna nieħdu paċenzja b'dal ħażen sakemm fl-aħħar nibdew nibnu l-pajjiż. Francesco Catania, Net News.